Għandu 70 sena, xaru kollu tiegħu u għaw min jgħid li nofs l-Amerika hija kollha tiegħu minħabba l-imperu tan-negozju li rnexxielu jibni. Donald Trump twieled fl-14 ta' Ġunju tal-1946 ġewwa Queens ftit il barra minn New York. Jismu proprja Donald John Trump u qabel l-elezzjoni presidenzjali Amerikana kien magħruf l-aktar għan-negozju massiċ li bena kif ukoll bħala preżentatur ta' bosta programmi li għamlu ħoss fl-Amerika. Trump għandu 4 ħwa u huwa t-tieni li żar fosthom. L-oriġini tal-familja hija waħda Ġermaniża. Dawk li jafuh matul tfulitu laqmuh bħala bniedem robust, iżda huwa minn dejjem kien moħħu fin-negozju. Beda jaħdem fil-kumpanija tal-proprjetajiet li kellu missieru. Fis-sebgħinijiet resa iżjed fil-qalba tan-negozju fejn spiċċa involut fi proġetti kbar f'Manhattan. Hemmhekk ix-xorti tan-negozju daqqa daħqitlu u daqqa dawret wiċċa, hekk kif kellu episodji fejn iddikjara uħud minn negozji li kellu fosthom casinos bħala falluti. Huwa waqqaf dik magħrufa bħala The Trump Organization il-mimmi tajneħ, iżda forsi mhux daqs ix-xewqat ibaqqu li għandu lejn in-nisa. Huwa fatt magħruf li Donald Trump dejjem fittex il-kumpanija ta' nisa sbieħ li mhux neċessarjament għandhom il-qalb tħabbat lejk daqskemm għandhom idhom twal biex igawdu ftit mill-ġid f'butek. Trump iżżewweġ 3 darbiet. Mal-ewwel waħda l-mudella ċeka Ivana spiċċa bil-bandek kif ġie rapportat li ċeda għall-infedeltà flimkien ma' Marla Maples. Fl-1998 beda relazzjoni mal-mudella Slovena Melania. Ma' din jidher li sa issa saddat u b'kollox midlet żwiġijiet kellu 5 tfal u wkoll nannu ta' 8 oħra. Bla dubju l-kontroversji jibqgħu jiġru warah, iżda forsi għal bniedem eċentriku bħalma huwa Donald Trump dan ftit jimporta għalih.